Tard il-ħamis bil-lejl Malta tpoġġiet fil-lista l-ħamra tar-Renju Unit minħabba l-coronavirus. Dan ifisser li dawk kollha li jidħlu fir-Renju Unit minn pajjiżna jridu jagħmlu 14-il jum kwarantina obbligatorja. Din il-miżura se tidħol fis-seħħ mingħajr is-Sibt fl-4 ta' filgħodu ħin Britanniku. Flimkien ma' Malta, kemm Franza kif ukoll Olanda ġew miżjuda f'din il-lista. Skont l-Ingliżi, ir-rata ta' trasmissjoni ta' coronavirus pajjiżna hija waħda allarmanti fejn fl-aħħar ġimgħa minn kull 100,000 persuna kellna 35 pożittivi għal Covid. Fi Franza r-rata kienet ta' 15 għal kull 100,000. Min-naħa tal-Brittaniċi Malta qed tkun imqabbla ma' Spanja. Infatti preżentament il-pajjiżi li huma qar minn pajjiżna fejn jidħlu n-numri tal-pandemija huma Spanja, Bosnia Herzegovina u l-Kosovo. Fl-aħħar jiem, l-Italja imponiet numru ta' restrizzjonijiet fil-konfront ta' Malta u t-Taljani li jżoruha b'numru ta' reġjuni sa' anki jimponu kwarantina mhux biss fuq it-Taljani iżda anki fuq il-Maltin. Dawn il-miżuri daħlu fis-seħħ mill-ġimgħa huma differenti minn dawk li applikaw għall-Gżira ta' Sqallija. Persuni li sejrin Sqallija kull ma jridu jagħmlu huwa li jniżlu l-app Sicilia Sikura u jirreġistraw lilhom infushom. B'hekk ikun aktar faċli l-proċess ta' contact tracing jekk ikun hemm il-ħtieġa. Apparti l-Italja, il-Belġju u l-Olanda poġġewna fil-lista oranġjo, bid-Danimarka u n-Norveġja ipoġġuna fil-lista il-ħamra.